Sorsi fil-Partit Laburista qed isostnu li anki l-grupp parlamentari Laburista issa jinsab maqsum minħabba l-insistenza tal Joseph Muscat li għaddi l-emendi għal-liġi dwar il-protezzjoni tal-embrjuni kif huma mingħajr tibdil. Konsegwenza tek Joseph Muscat mhux se jagħti free vote bħalma għamel il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija minkejn il-pożizzjoni tiegħu hi kontra dawn l-emendi tant li ddikjara li ser jivvota kontrihom. Sa dan it-tant dak antiċipat fil-bidu ta' din il-ġimgħa mill-Ġurnal in-Nazzjon meta ġie żvelat nuqqas ta' qbil kbir fiħdan il-Partit Laburista dwar l-att li ressaq il-Gvern dwar il-liġi tal-protezzjoni tal-embrjuni, kompla javvera ruħu fil-jiem li għaddew b'dikjarazzjonijiet minn Deborah Xkembri u George Vella li mill-ġdid appellaw lil Joseph Muscat biex ma jibqax jirrombla billi jkompli jġib il-qudiem din il-liġi. Il-Prim Ministru Joseph Muscat hija tikollu jiffaċċja vuċi dejjem tissaħħaħ u tikber internament fil-partit tiegħu stess kontra dak li jrid jagħmel, ċoe li jintroduċi s-surrogacy, jiġifieri meta l-embrjun jitpoġġa f'ġuf ta' mar oħra peress li l-om ma tkunx tista' ġorru hi u li jagħmel legali li friżar tal-embrjuni. Imkien fl-emendi proposti m'hemm ċar li ma jistawx jgħaddu flus għal dawn l-atti kemm jekk ikunu altruistiċi u wis aktar jekk isiru b'interess kummerċjali. U waqt sigrit magħruf li membri parlamentari fil-grupp parlamentari ta' Joseph Muscat huma qattabla ħabel kontra dan l-impenn ta' Joseph Muscat u qed jinsistu li Muscat m'għandu l-ebda mandat elettorali biex idaħħal dawn l-affarijiet fil-pajjiż. Il-qasma interna fil-Partit Laburista qed tkompli tikber bil-Gazzetta Il-Mument tiżvela kif hemm membri parlamentari Laburisti li qed isostnu li moralment huma għandhom diffikultà kbira biex jaċċettaw ċerti pożizzjonijiet imposti minn Kastilja.